Saħħa s-sinjurija tiegħek. Merħba bik. Oqgħod. Hawn is-siġġu. X'minnek? Kif tgħaddi? Tajjeb. Ġibt x'taħdem. Ġibt. Aħdem. X'jingħad barra. Ġara xi ħaġa. Xejn ma naf minn ġdid. Mhux ta' ftit. Ejli oġbint. Għala ma ġibtx it-tfal miegħek. Għandhom x'jagħmlu, darb'oħra nġibhom. U mhix qawwijin. Niżżuħar lalla? Aħbar tajba mela tajtni. Ejdli jonqsok xi ħaġa. Le niżuħar lalla. Sejra? Meta terġa'? Tit niddawwar. Issa naraw.